qabelkom على النيل. مرحبا سنيوري ونلقاوكم على شوتر. وكيف كان جايت الكبير ألفريد زميت سيقبوا وبيشتروا من عند الركلام اللي يركلموا معنا. Tajjeb, prosa, intom zaħtantek taraw xaġa interessanti jibatunna fuq shooter@danusan.com. U r-reklami x'jagħmlulna? U r-reklami ma ġejlhom. X'jagħmlulna? Tipo hemm reklami li temminhom, folja jkunu ftit iżeġerati, ja? Per eżempju dak ta' Montezin rajtu? Ikun hemm Majli Montezin tibda tħares lej il-karozza ta' wieħed u mara li ma li tħares lej bdej għalhom minn kollox. Rajtu emmintu. Tant emmintu l ħadha bajt lejn Montezin u evitajta biex ma sellimniex ma biex għala ħaġa fil-karozza tiegħi. U għana tul dal-25 sena n-għaddej fl-imkien għamilna reklami u għamilna reklami strambissimi. U xi kultant iktar ma jkunu strambi jew stupid iktar jaħdmu, eżempju għandna tassaqqu. Jaħdem. Issa l-Irlanda imma bħalissa, inti taf il-pika bej l-Ingliżi u l-Irlandiżi minn dejjem tibqem, imma qed jaqbdu ħafna mal-Irlandiżi għaliex għamlu dan il-video li suppost inqanqlek biex inti ma ssuqx taġġel. Naraw flimkien. Ara, jibda sabiħ, jibda sabiħ ġvi tasbu kważi riklam ta' xi nersi. Jew ta' xi karozzi, jew ta' xi. Eżatt. Imma mbagħad f'daqqa waħda jiġri hekk. X'inhi? Biex ma suqx taġġel? Kieku jiena ma nibgħatx iktar it-tfal l-iskola nfossalhom jiena x'da werwirni. Mela, senjur dak kollox minna ħatana li xillu ħanalqu ma' tfal tagħna ma' Josh u xon. Nitaqgħu għada. Fidejhom. Le, ma sparar, xon morru Sparar fidejhom. Jina Josh Fennek u jina Laborist u għaqqa temnu tafu l-best friend tiegħi huwa nazzjonalist? Mela. Skolli nazzjonalist! Hello, jina xammura u jina nazzjonalist. U ħafna iktar intelligenti, għax jiena mur Chiswick. U żgurli kun best friend tiegħek, għax jiena nobdel il-Bernard, u Bernard għalinna biex inres u iktar nies lejn il-partit. U għetres u minn nies? Skont il-mama tiegħi, mhux li tant għetres u nies lejkom? Mekkat lek Josh xammak. Aħjar minnkom, għax intkom ta' fejjet titresquha minn nies il-qorti, għax il-ħin kollu waħd isbaħ mill-oħra. No, aħna serji. Aħna partit serju. Tant aħna serji li anki refalo il-Ministru tal-Annimali iridna nirreġistraw l-annimali perikolużi kollha u aħna bħala familja ġa reġistrajnihom it-tnejn li huma. Aħe, u x'annimali perikolużi għandkom id-dar intkom? Dak x'kien? Il-hippo. Hippo. Ġifiridkom tu din id-dar għandkom hippo? Ma konniex nafu jikber dasek, xanna ġibniħ baby hippo jgħidulu, għalina ma jikbirx. Ma kiber, issa kiber ħaqqas fil-banju ma jgħod. Ma jena t-nibza mill-hippo. No, tox tibżax tan kiber li sa joħroġ minn ġol kamra tal-bar. Hippo ħar. Dejjem ġew. Ma u xektar għandkom annimali perikolużi? Xiex? Xektar għandkom reġistrajtu annimali? U ma ti reġistrajna l-mama. Ma l-intommak perikoluża? Immaġinu, tanti perikoluża l-mama. Il-hippo jibża minna. Għammi, ximela, I'm not going to sleep over, Sarita, għammur id-daraġat nibża ħafna. Mami! Tal-lejber għandhom l-annimali perikolużi! Ja biex għet jiskanta, da jafli fid-dar ċentrali li f'xarkijiet memx.